Infetaħ shelter ta' emerġenza ġdid tan-nisa f'Birkirkara. Iżda, kontrarju għal djar oħra ta' dan it-tip din id-dar saret disponibbli grazzi għal ġest nobli għall-aħħar minn xwejħab qalb tad-deb. Fil-fatt, il-Gvern, il-Caritas u anki l-Knisja qablu li d-dar tissemma għaliha. Dar Maria Dolores. Kien spjegat kif Maria Dolores Xerri ta' 96 sena tat id-dar lill-Fondazzjoni Dar Elena biex tkun rinnovata u fi ftit żmien tkun disponibbli biex tilqa' nisa vulnerabbli. Xi ħaġa li ntlaqet bl-apprezzament tal-Ministru Michael Farrugia fost oħrajn. Ġobni ħafna l-ħsieb tagħha u l-familja tagħha li oriġinarjament meta kienu wirdu din id-dar jridu jgħadduha għal xi skop soċjali qatt ma nexxielhom jaslu, imma bejn il-Gvern, il-Knisja u s-settur privat ħdimna biex bdilna din id-dar u allura l-iskop soċjali u nobli illi kellhom dik il-familja irnexxinna sta nagħmluh realtà u allura ftaħna din id-dar grazzi għall familja ta' Maria Dolores illi għaliha fil-fatt semmejna id-dar. Hawnhekk residenti se jsibu sodda, ikel u fuq kollox staff imħarġa biex jigwidawhom u joħorġuhom mill-istat ta' faqar u vulnerabilità li jsibu ruhom fih. Il-Ministru Farrugia spjega kif għall-ewwel darba f'Malta l-Knisja, l-Gvern u s-settur privat ingħaddu flimkien biex imexxu dawn id-djar u jaraw li s-servizz soċjali li dawn ir-residenti jingħataw ikun biżżejjed biex eventwalment jaffaċċjaw id-dinja temm barra. Fakkar li din hija t-tieni dar li nħolqot b'dan il-mod għal dan il-għan wara dar Papa Franġisku wkoll f'Birkirkara.